Delegazzjoni ta' 8 Europarlamentari tal-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili se żżur Malta u Slovakkja bejn 17 u 19 ta' Settembru li ġej biex teżamina s-sitwazzjoni tal-istat ta' dritt, il-korruzzjoni u s-sikurezza tal-ġurnalisti fiż-żewġ pajjiżi. Lan ta' żjara ad hoc tad-delegazzjoni huwa li tara minn qrib xi żviluppi kien hawn f'Malta u Slovakkja u tkompli x-xogħol ibbażat fuq ir-riżultati tal-missjoni preċedenti fiż-żewġ pajjiżi. Il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia qatlet f'Malta f'Ottubru tas-sena li għaddiet, waqt il-ġurnalista Jan Kuciak inqatel fi Slovakkja f'Marzu ta' din is-sena. Il-missjoni twaqfet fuq rakkomandazzjoni mill-grupp ta' monitoraġġ dwar l-istat ta' dritt u l-ġlida kontra korruzzjoni li għadu kif twaqqaf mill-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili f'Ġunju. Il-grupp jindirizza b'mod speċifiku is-sitwazzjoni f'Malta u Slovakkja. Wara l-tit ta' Daphne Caruana Galizia, delegazzjoni tal-Parlament Ewropew kienet żaret Malta f'Diċembru biex tevalwa s-sitwazzjoni rigward l-istat ta' dritt u l-implementazzjoni tal-leġiżlazzjoni Ewropea kontra il-ħasil tal-flus.